Mhux il-flus imma in-nies jagħmlu il-films. Stqar Alex Camilleri, id-direttur tal-film Lutzu, rigward dan il-proġett illi tnieda uffiċjalment fl-aħħar jiem. Il-film ta' 95 minuta jiffoka fuq il-karattru Jesmark li bħala sajjiet jipprova jrabbi familja bħalma għamlu missieru u nannuh. Iżda il-ħajja ma tantx titbissimlu u Jesmark jipprova jeleb diversi diffikultajiet tal-ħajja, inkluż in-nuqqas ta' ħut fil-baħar u d-diffikultà biex jgħin lil familtu. Jiena żgħira. Sajra x'fin? Żgħira minn Bil-kiem? bil-14. Wejja konna nagħmluhom bil-15 kien jitilgħu oħra, ma ħaqniex kien sta xejja. Tiġà jista' jitqablek. Il-film Lutzu diġà rebaħ diversi unuri, inkluż fis-Sundance Film Festival fejn intqal li dan huwa tip ta' film li Roberto Rossellini kien jagħmel li kieku għadu ħaj. NetNews kellu l-opportunità li jitkellem ma' Alex Camilleri minn fuq Zoom rigward il-proġett riċenti tiegħu u r-restrizzjonijiet li diversi kittiba Maltin isibu biex jirrakkuntaw l-istorja tagħhom permezz taċ-ċinema. Madankollu Alex Camilleri stqar li dawn l-isfidi ma għandhomx iwaqfu lil kittieba Maltin għaliex meta inti temmen fil-viżjoni tiegħek xejn m'għandu jżommok milli tirnexxi.